Is-suq tal-bdiewa fil-Birgu li jintrama nhar ta' Sibt issa se jibda jarma nhar ta' Tlieta wkoll biex bekk se jkun qed jarma fl-istess jiem li jintrama s-suq tal-bdiewa f'Taqali. Nhar it-Tlieta filgħodu żorna s-suq fil-Fortini fil-Birgu. Sitt bdiewa kienu qed ibigħu il-prodotti tagħhom. Il-bidwi Viktor Aksisa spjega kif it-tħejjija tkun ilha għaddejja u dan biex il-familji igawdu minn prodotti friski. Il-bdak tajtu fl-4 ta' wara l-sena bdejt naqta' l-Green Gage, il-ħawħ, l-eneb mill-4 ta' wara l-sena l-qudiem biex għallum ikun kollox kissa jkun frisk. Viktor Aksisa ma naqas milli juri l-aqwa prodotti li toffri l-art agrikola Maltija. Per eżempju għandi di protti għadu la Green Gage, ma għaw nieqsa ħafna minn ġamalta u tix kemm tajbu ħelbu din. Kif jaraw hekk jgħiduni mhix tajba, naqsam ilhom, ndawwaqilhom, kif iduwa jgħidu li kemm ħelbu tajba. U jitħajru. Issa l-iswieq tal-bdiewa fil-Birgu se jarma wkoll nhar ta' Tlieta hemm pjanijiet li jinkludi iżjed varjazzjoni ta' prodotti lokali, saħansitra fnik u għasel Malti. Fil-Birgu tkellimna ma' Rita Qasa, mara tad-dar li kienet qed tagħmel ix-xirja tagħha. Kull ġimgħa tara li l-familja ikollha l-aqwa ikel fuq il-mejda. Ewwel net iżjed friski il-prodotti tagħhom u t-tieni irħas u narhom jiena. Iktar idumu. Mhux meta tixtri minn band oħra, ġieli jgħidulek daw ta' Malta ma jkunux ta' Malta. U t-tieni iktar ikunu friski, jiena niġi kull nhar ta' Sibt u sa nibda niġi Tlieta wkoll.